Fit-tieni ħatta randan, il-mulej narawh sabiħ fuq il-Muntanja Tabor. Hija tradizzjoni li kull tieni ħatta randan ta' kull sena aħna naqraw id-rakkont ta' trasfigurazzjoni tal-mulej skont wieħed mill-Evanġelisti. Diż-żena qegħdin insegwu li San Mattew u allura l-qari ta' dan il-ħadd ta' tieni ħatta randan ta' din is-sena huwa meħud mill-kapitlu 17 ta' San Mattew. Hemm kelma li nixtieq li nirriflettu fuqha mill-Vanġelu sabiħ tat-trasfigurazzjoni fejn Ġesu isir kollu jiddi bħax-xemx, il-bisu isiru bojot bħad-dawl u miegħu jidhru Mosè u Elija, u ħin minnhom misħaba jinstema' leħen jgħid: dan hu ibni l-għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Mela din il-kelma tal-missier li bdonna tirrepeti wkoll il-kelma tal-missier fil-Magħmudija tal-mulej, tiddikjara li Ġesu huwa ibn Alla, dan hu ibni l-għażiż. Tiddikjara wkoll li f'dan il-qaddej ubbidjenti f'ibnu li jobda u lest li jobdi sal-mewt, il-missier isib l-għaxqa tiegħu. U mbagħad hemm kelma li indirizzata lilna b'mod speċjali, isimgħu lilu. F'dan ir-randan is-smigħ tal-kelma ta' Alla issir it-triq prinċipali ta' kif aħna nistgħu nikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Ejjew ninaqdu mal-missier u nsibu f'Ġesu il-għaxqa tagħna. Ejjew nisimgħu il-leħen tiegħu, dak li San Ġorġ Preka kien isejjaħ leħen il-maħbub, u nimxu fuq il-kelma tiegħu li tagħtina il-ħajja.